Ir-riski mediċi għoljin tal-miżuri li tħabbru mill-Prim Ministru jistgħu jkunu evitati biss permezz ta' informazzjoni onesta u bilanċjata, disciplina stretta fuq id-distanzi soċjali u iġiene li tkun regolata u infurzata b'multi. Sostnit dan l-Assoċjazzjoni Medika Maltija li fistqarrija saħqet biex ma jirrepetux ruhom l-iżbalji tal-kwarantina volontarja marbuta mal-ivvjaġġar bl-ajru fl-ewwel ġranet meta feġġew l-ewwel każi ta' coronavirus f'pajjiżna. L-istqarrija tkompli li l-mam manda diversi riservi dwar l-istqarrijiet li saru fil-konferenza ta' aħbarijiet ta' Robert Abela. Fost l-oħrajn, id-dejta preżenti tindika li hemm spike fil-każi u sitwazzjoni mhijiex stabbli kif intqal. It-tobba fakru li 14 il-każ f'Malta is-sibt li għadda huma ekwivalenti għal 1700 każ fl-Italja. Barra minn hekk il-mam sostniet li l-aħħar 10 ijiem kienu lar għall-isptar Mater Dei, hekk kif 3 swali kellhom jingħalqu u 287 ħaddiema fl-isptar qegħdin fi kwarantina. Il-fatt li dan mhux qed jiġi rikonoxxut u li qed tingħata l-impressjoni bil-kontra qed inaqqar fil-fiduċja tal-pubbliku. Intqal ukoll li ma saret ebda konsultazzjoni mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija dwar il-miżuri ta' tranzizzjoni fis-servizz tas-saħħa u l-impatt fuq is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema mediċi. Il-mam fil-fatt se titlob laqgħat urġenti mal-management. It-tobba fakru li l-ftuħ ta' ristoranti mhux se jkun regolat b'mod legali iżda permezz ta' linji gwida li mhumiex obbligatorji u ma jistgħux jiġu infurzati. Qed jintbagħat ukoll messaġġ ħażin ħafna lill-anzjani u l-vulnerabbli. Isek qed tgħidilhom morru ħudu gost iżda jekk timirdu twaħħlu xfina, tenniet l-assoċjazzjoni. Il-mam mittemm li fil-waqt li tneħħija ta' ċertu miżuri jistgħu jgħinu l-ekonomija fl-immedjat, min-naħa l-oħra hemm riski serji għas-saħħa, speċjalment għal professjonisti f'dan il-qasam.